Aziza Santa Catarina Vergine Marti, għamel li bħalek aħna naqdu u naqdu għarsek u ħabbek bil-ħabba kbira. Ixħed għarstek u ġelbuk il-parroċċa tagħna li tagħha inti protettriċi u patruna. Wetta il-kreru u l-naħsib l-anzjani il-morda sedda il-ħabba vera fil-familji tagħna. Iqaf għadaw li għaddejjin minn żmien diffiċli minħabba problemi fil-familji, minħabba l-faqar, minħabba ġudizzju, minħabba t-telfa tal-eżis tagħhom. Iġbed il-min indiet il-minħabba tal-arus tiegħek u dinna. Bekkilna int l-tfal u żgħażagħ tagħna żorna l-kol taħt ħarstek ħennina. Siralik Marija di grazia di Dio Maria, perché tu costitisa mia di Chiota e Fiat Gesù. Santa Catarina e Clot Maria.